Mal-140 ħaddiem mistennija jispiċċaw bla xogħol dan kif fabbrika ewlenija f'Bulebel Carlo Gavazzi li ilha miftuħa f'Malta dawn l-aħħar 37 sena se tkun qed titlaq minn Malta biex tkompli topera fil-Messiku u fiċ-Ċina. Net News jista' jikkonferma li dan il-proċess ta' tkeċċijiet mistenni huma madwar sena kif mistennija tnaqqas il-produttività gradwalment dan fil-waqt li l-laqat mal-Union se jkunu qed ikomplu nhar it-tlieta. Il-kumpanija Carlo Gavazzi konfermat li se twaqqaf l-operazzjonijiet tagħha f'Malta sabiex tikkonsolida l-operazzjonijiet tagħha lil hinn minn Malta. Kellim għal-kumpanija spjega li il-kumpanija kellha tagħlaq wara taħlita ta' sfidi fosthom diffikultà ta' reklutaġġ f'Malta. Il-kumpanija rringrazzjat lil ħaddiema lokali tagħha u assigurat li tinsab impenjata sabiex tiżgura li dan il-proċess ikun trasparenti u jsir b'mod rispettuż. Il-kumpanija spjegat ukoll li lesta toffri sosten lill-impjegati fost oħrajn b'inċentivi finanzjarji u opportunitajiet ma' entitajiet relatati. Intant il-Ġemerkers Union spjegati li l-ewwel redundancies mhux se jitlu fis-seħħ qabel mill-inqas 7 xhur oħra kif saħqet illi tul il-ġurnata tal-ġimgħa kienet qed tiltaqa' mal-impjegati kollha fl-impjant sabiex tikkomunika s-sitwazzjoni magħhom. Il-Ġemerkers Union insistiet li din hija daqqa ta' ħarta serja għal forza tax-xogħol u għal min ilu jaħdem għal snin twal. B'140 ħaddiem jispiċċaw f'din is-sitwazzjoni tant diffiċli. U minkejja illi l-aħbar tal-fabbrika Carlo Gavazzi lessa tinħema għal dawn l-aħħar tliet ġimgħat, il-gvern bħal donnu xorta waħda nqabad fuq seq waħda dan ifisser illi l-gvern ta' Roberta Bela u l-Ministru Silvio Xkembri jew baqgħu reqdin jew żammaw kollox moħbi mill-impjegati. Wara r-rapport internazzjonali l-gvern ħareġ sqarrija fejn qal li se jkun qiegħed jipprovdi biss assistenza fejn hemm bżonn aċċess għal taħriġ. Dan ifisser illi fl-ebda mument ma offra garanziji li dawn il-ħaddiema se jkunu tisibu xogħol. Bil-UHM tinsisti li intervent fl-aħħar minuta mhux se jżomm kumpaniji milli jitilqu minn Malta. Wara dan kollu l-Partit Nazzjonalista wera solidarjetà mal-ħaddiema ta' Carlo Gavazzi u insista li s-sensji minn din il-kumpanija illi se tagħlaq il-bibien tagħha f'Malta huma xhieda tal-falliment tal-gvern fis-settur tal-manifattura.